ġab xi waħda ħjar ikoll jab titin ċabċab kif rana lilek ħanajlek tajna snabba ħan ikoll bitxa hops tajba. Waħna nażlu titin bita. Ma xadu ma ġiex il-weekend, eh, ġifieri xadu ma. Nikkontu daqsi attenti. Hawnhekk qegħdin fil-forti ta' ntirmu għandna bastiment għaddejja, mhux aħjar. Indawruk li. Qegħdin sew ġejna jsu t-telefin innibżgħu minnu xi kultant. Għandu tendenza li ħaxxen il-televiżjon. Ukoll tajjeb. Dik jonqos. Ok, ma jtawwarx għalli jista' jkun, no? Għax jien kulħadd l-istess ħaġa jgħid li ġifieri. Ħadd ma jgħid li kemm tidher. Għandi tendenza sabi fi għalhekk ħaxxen għax jiċċattja ftit allura jwessa. Taf xajdu mela għax ma minn tagħmilha tibqa' tiġi bħala, tiġi bħali inti ttaqsa. Kieku tajjeb, sa nċala meħdej. Il-ċajna, il-okkata l-obsum bit, insomma, jt-nsejħula u għek, għanna dan il-sourdough, għanna sourdough għaw immarkat u koll dinja karta tal-ostja u xek. Illi t-tikja, sar ħuraska, għax jena darba. Tinkweta. Tal-familja rani Nikola, għalli dik ma t-tikja, t-tikja, minn kollox. T-fqaddej. Dimma għatol xie zemme. Pero għatni n-nota u koll, illi għaw għek għanna il-toqob taħħa, jisom il-bżiza għalli kienem, ftit ikbar minn ta' ġimgħan għara, ġimgħan għara kienna dik il-bittur ma dik kienna dik ta' kompatta. Iva, iva. U xek, għaw għek għara xej, ċit fisser dik sta' sa' usta? Mela, meta għandek ħobza fejn semmejt il-tumerik imma kienna xie ħobsi u per eżempju, għax iktar mill-tumerik kien il-hazelnut u l-walnut. Għax iktar kompatt ħafna, kompatt ħafna. Għax met inti għandek xi ħaġa li minna nifisha hija tqila u dry nieġfa, tinsi x'għawek qed nitkellmu ma' ħmira naturali. Ħmira illi s-saħħa tagħha ġejja mill-ambjent. M'hemmx xejn jinbuttala, m'hemmx preservatives, m'hemmx xejn. Allura di għandha di tifla kilo, di kif ittija kilo nofs tu kilos. Kilo 100 di ħad ibda tbatti. Issa hawnhekk għandek żebbuġ, iż-żebbuġ nidrajjaħ mill-ilma, allura hawnhekk jekk tinnota kien ta' sun-dried tomatoes, iċ-chili flakes, taż-żebbuġ, ir-rastik, dawk kollha jikbru. Għax m'hemm xejn xi ġalhom jibqgħu solidi. F'dan il-każ, f'dan il-każ għandek prodott illi ħallih. Għax il-fermentazzjoni toħloq dawn il-bżieża minn ġewwa ġara ġejjin. Għandek tiftaħ dawn it-toqob. Sandik għax inti dawn oħra tibqa' qed tkun toqba' mela tista' tkun problema daqsxejn meta qed tidlikha pereżempju. Sa jiena jekk inkun qed għax jiena ġieli sisbaħ. Kemm mu tajab it-tadan jiena ġieli ma biċċa ħobża bħal di konserva nkun idi. U jekk tinqabad li daqsxejn balla konserva ġo dik it-tampa kien ġieli. Tkun qed tieħu daqsxejn l-ekstra, tkun niffurtunat f'dak il-każ. Irrid ngħid il-verità, ġifieri hija toqba di qgħu xejn. Realtà hu, hija realtà. Ġifieri taf kif inkaħħala hu. Hija realtà sew. Hija realtà. Dak is-sabieħ ta' dan it-tip ta' ħobż. Imma mbagħad ġieli hi. Il-fermentation taħseb tintefa ġo parti il-ma jennex il-ixti illi għawnek tiġi toqba. Toqba si. Illi xin taqsamma tiddisappunta ruħek. Pero eħe ma mux kolħat jifem għal-istess u għandu raġun u tajjeb li jmur jirritorna u jieħu jieħor. Pero aħna jidulu, meta naraw dik, niddejqu għax niddisappuntawk. Pero fil-verità, Meta naraw għan jgħidu xogħol we are on the right track. Ella li x'inti li qed jiġri ħmira qed toħloq dan il-bżieżaq minn ġolaġi. U l-fermentation żgur, il-fermentation illi taħsel din tafa ġo post li x'inha tkun qed tinħadem dik tidħol hemmhekk dik l-arja u baqgħet hemm. Għas li baqdem, mem xejn fej tista toħroġ minna l-istorja. Zbieħ. Jekk tkun fuq u taqtaħa bis-sikkejna, di probabbli la ġira tinżillek hekk tgħid il-laħwa tiegħi. Qed tifhem? Imma f'dan il-każ mhux hekk. U llum issa kemmeltilna. Prepara xi ħaġa bil-lest. Mediterranja. Iva. Kaponata jiena nħobb indaħħalha ħafna il-kaponata. Diversi tipi differenti kif indaħħalha kaponata. Bnaqra kappar magħha, żebbuġ ma minnix, għax għandna żebbuġ tal-ħobs minnu nnifsu. U ovvjament hemm għandek dik il-ħobb. Għandek il-ħobb ta' kappar, kappar ħobbhom jidlok titfagħmel kultant tarba' kapparit. Tista' tkompli taqba tiż-żejt, tista' tagħmilha dik in-naqra ġbejna tal-bżar jew bajda, anke tħokka naqra żgħira. Tista' tdaħħalha. Eħe chili flakes, tista' tdaħħalha daqsxejn inċova, inħobb, in-sandwich tista' tħawru u ġibu ikla
li trik. Għalija, ġiri tarie. Pero, kif dejjem ngħidu, iktar ma titfa, iktar ikollok ħafna tomiet. Ekko, veru, veru. Jisek tiġi spoiled for choice u ma tkunx taf. Meta kont iżgħar kont jekin, pereżempju anke fil-pizza. Iktar ma kien ikollu affarijiet il-pizza ktar kont nieħu pjaċir. Illum kważi ma nħuġ margherita biex ma nħuġ margherita, ma nħu xi ħaġa forsi bibdi. Però kun taf li hemm ġina ħadd tmur f'post partikolari alla ġina. Għalik ibri. Margherita eżatt. Jew xi ħadd li meta tikber jispeċjalizza f'salza li jgħidlek hawnhekk għax għandi salza tajba, inti hekk trid. Ekko. Imma jiena din id-darba rrispettajt ftit il-Mediterran għax ġibt imbit nerello maskalezen jew asqalli, però iktar mill-isqalli huwa mill-etna. Okej. Is-saletna Sebastian saret. Is-saletna li għandha sabiħ għandha kemm il-fatt li hija għandek l-olju. Għandek id-dwieli li jafu jkunu 400-500 metru fuq mill-kosta. Allura għandek temperaturi ftit iktar kisħin. Inqas intensità ta' xemx, allura l-frotta ssir iktar eleganti mhux daqshekk ma ssirx ħafna bħal ma ssir fix-xemx tagħna. Ma ssir tajjeb biżejjed tkun eleganti u raffinata ħafna. Kollha aċidità għolja, allura tkun vera mbiet jiena joġbuni ħafna nibgħet tal-etna, din hija varjetà normalment meta tkellmu fuq sqallija. Kważi dejjem li għodha volan nitkellmu. Kont se najdlek. Eżatt, le. Jiddelettaw ħafna b'nero d'avola. Eżatt, u hemm kull imbit nero d'avola ġifieri. Hemm nero d'avola li jien għalija nqablu mal-primittivo. Għandek dik ċertu intensità, ċerti saħħa. Ġifieri. Dan le. Kont niċċassa kont ngħid imma possibbli joħroġ dan it-tip minn nero d'avola. Anke l-kulur tiegħu hekk powerful hekk. Dan ftit iktar ma' ftit iktar eleganti milli intens. Ġifieri nero d'avola. Socializing naħseb dan. Dan għandu food friendly ħafna ġifieri kieċir ma' nikel. Ġifieri nero d'avola jaf ikun kultant ma' ċertu klijiet. Pereżempju ma' dak naħseb kien ħajkun qawwi. Ħajkun qawwi u ma jrtux id-domina l-ħobs, jiena hawnhekk iktar qed niċċelebra l-ħobs. Allura għażil dan nero maskaleze il għaliex ħaj jirrispetta l-ingredient prinċipali li għandna qudiemna. Ora kollox illum edin għaw niċċelebraw il-ħobs u l-ħobs tiegħ lil-min jaf jam. Għasin kun naf daqsxejn. Aħna qegħdin nużaw special bread for special days. Għaxin kella għana tajat maħna. Ekku, għanna ħiva, għaxin kol tfakkarna. Importanti però, għax importanti li kull jum ikun speċjali. Għattara kulur? Kemmu sabiħ. Issa kulur erġajna, mux il-tip ta' kulur erġajna fl-jenti, gost kħat kulur gost. Maħna mux għedina u għal-gosti tija, għana għedina u biex nixxerja u ideja tu ġviri. Dejjem erġajna għajlek, jina għazilt dejjem najta. Jien ġeni morni kolxin kien, l-ewel ma nazil l-imbit. Mbagħad ngħid issa ma dan imbit jien ħanieħu dalek. Interessanti di qatt m'għamilta jiena. Kważi dejjem hekk nagħmel ġifieri. Interessanti. Din id-darba ġejna ġifieri li għandna ħobs biż-żebbuġ bil-kaponata. Tiekol jiddependi mal-imbit. Jekk ikolli ftit jekk nara wine list u nara imbit ngħid da għandi ftit indu. Ma nażlu da, issa ħa naraw daqsxejn. Tkellim xi ħaġa ġdida. Jiena ħa naqta'. Jekk jogħġbok, ħalli tkun daqsxejn iktar ma jogħġabli. Imbit aħmar. Livell ta' kull tip, il-fuq immens, għandu aroma vera pjaċevoli. Hemm kiesa għaw dik is-sejn l-imbit kies, imbit aħmar ma tistax tkesħu. Hawnhekk qegħdin barra. Hemm xi regola, hemm xi regoli x'inhu. Regoli huma li l-abjad normalment is-servih jiddependi x'tip ta' abjad imma ha minn 10 sa 14 degrees. Is-servjeħ. Ġifieri tkun hemm kjassaħ il-biċċan bilha. Sa 14. Jiġifieri din famuża tagħhom temperature. Aħna ma tistax hawnhekk hu. Inti fix-xitwa. Id-dar mill-AC mhix hawn li ħin kollu. Mhux xorta għat-temperatura qiegħda 22. Tkun 22. Mill-inqas tkun 22. Jiġifieri, issa serving temperature li nbit aħmar hija 18. Ġifieri tista' tkun ukoll fl-air conditioning. Jien ħadd iż-żgħira. Ħalli tkun tista' iktar. Taħħi l-iż-żgħira. Għax issu qed toqgħod iktar l-istorja. Taħħi l-iż-żgħira, ara di ma xiex ħaddu imma bżax. Għasta biex inkunu daqsxejn iktar. Toma. Ma importax, ara konna se naħbi. Aħna mhux qed ngħidu xejn. Però importanti l-aħmar inkessu ftit u f'dal-każ li mbit mhux daqshekk dik it-tensità l irwejjaħ sbieħ. Inkesħu ftit anke mqarn nitfaħ fil-friġġ. Jiena dejjem ngħid, jiena l-ħobb niftħu u nitfa' fil-friġġ. Iftaħ ftit. Jekk ikolli ċans illi nħallih
għal sija, għal friċ. Sija bżejjet. Jow, nitfogġu ice bucket. Jow, kalla ice bucket il-maw u silċ u għalli hemmek. Interessanti. Bħat jekk mal-ajja ġajt. Għaw ħafna, għaw ħafna teoriji. Ħafna jgħidu lek. Għandu li. Proset. Eviva. Eviva li l-għu għan, għan għadda xejn. Tom, it's life here, though. Prosit. Toh, deja, ekka raħi. Fara vapur diħel. Ja? Ja, diħel. Ġaħaf fideja. Muxa ma għata t-tommi. Xip jieċiraw. Ta' nġen, no. Muxa ħjam il-ġonata xallu fiċir. Prosit, grazie, għadda għant man. Nsallu.